Dan huwa il-moment illi inti tifranka mill-konsum tad-dawl tiegħek. Tifranka mill-li inti tirċevi kontijiet għoljin. Jekk inti tinstalla il-panelli solari ta' EMS illi jinsabu ħall-qormi. Ħanibda billi ngħid illi EMS m'għandhom l-ebda konnessjoni ma' xi ħwienet jew kumpaniji oħrajn. Iżda jinsabu biss ħall-qormi. Miegħi fl-istudio għandi l-inġinier. Ġan, ninsellim lek. Sellem it-trispatturi. Soltu dejjem inġibu prodotti ġodda għan-nies, dejjem prodotti li joħorġu ġodda ovvjament nofruhom il-pubbliku biex kemm jista' jkun jużaw inqas spazju u jġġeneraw l-istess ammont ta' dawl. Fil-fatt għandna pannella partikolari ta' 700 watts. Pannella b'saħħitha, daw il-pannelli jagħtu minn quddiem u minn wara, ġifieri jgħidulhom bifacial. U ma ġiex ġiġiet, ġifieri ħġieġa quddiem. Ġieġa qoddim u ġieġa taħt. Dan ifisser li għandha ċertu potenzjal. Mela, il-pannell għandha 30 sena garanzija. 30 sena? Eżatt, imma 30 sena garanzija marbuta ma' kif inhi mibnija, xiġifieri. Il-fatt li għandek ġieġa fuq u ġieġa taħt u ċellula hija fin-nofs hija protetta minn both sides. Hija protetta mis-silġ hija protetta mir-riħ minn qudiem minn wara kif tirxi żrara ma tolqodx iċ-ċellula minn wara dik il-karta, l-umdità ma titħolx isek għandek ġiex ġiġiet. Qegħdin flimkien ġa diffiċli ġiex ġiġiet biex taqlaħħom minn ma' xulxin, issa immaġina daw pressati biex żguri proteġu ċ-ċellula. Bidri pannelli li kellna qabel din ma kellhomx is-sistema. Le, dis-sistema ma kienx teżisti qabel, indunaw li l-pannelli ħanejdulhom hekk l-antiki kellhom problema ħabba li mhux protetti u speċjalment hawn Malta li għandna klima partikolari fejn għandna l-umdità is-sħana, għandna r-riħ u flimkien jagħmlu problema kbira biex il-pannella vera serve 25 sena. U biex il-pannella t-tik ix-xogħol li għandha t-tik. Eżatt. Inti l-performance, pereżempju sistema bħal di ta' tmien pannelli ta' 700 watts ħadtik 22 unit kuljum. 22 unit kuljum. Kemm irid ikollok panelli? 8 minn daw. Biss? 8 minn daw biss u jkollok 22 unit kuljum. Ovvjament, inti għandek ukoll l-inverter tajjeb li huwa hybrid u l-inverter hybrid li tnaraw hemmhekk huwa inverter speċjali li xogħlu u li jiġġenera d-dawl imma fl-istess ħin għandek il-battery isem li jitfa l-enerġija fihom. Di tal-battery staffaxxinani jiena. Hija xi ħaġa stupenda l-ewwel ħaġa sussidju tajjeb. Li tajjeb li ngħidhom għall-ewwel. Għandek 6600 meta tagħmel sistema tinvesti f'sistema li għandek il-batteries u l-inverter hybrid. Ara, tmien pannelli bl-inverter bil-battery kemm tiġi? Mela, tmien pannelli ta' 700 watts, ġiex ġiġiet, 30 sena garanzija, inverter 10 snin garanzija, batteries li jiċċarġjaw 7 jus ġo fihom, 10 snin garanzija, frame aluminium anodizzat bil-fit tal-istejla stil, kurduna, installation, crane certification, mill-lej ta' Z, bil-kartu kollox, ħat investi 12,000, ħat jħulura 6,600, tajjeb, u ħat investi 5,400 netti. Xi tfisser? Li inti jekk inti tikkalkula 22 units kuljum, ħat ifranka mal-1,000 u 200 euro fis-sena. Ġifri finqas minn 5 snin, is-sistema tħallas lilha nifisha. L-unik oġġett id-dar li ħallas lilu nifsu. U barra minn hekk, ovvjament għandek il 15 sena ta' wara, b'xejn, ġifri ħat ifranka 15,000 jibqgħu fil-but. Wertit 100%. Meta tikkalkula fuq 5,400 u tiddaħħal 1,200, għandek 20% return, għidli fejn għandek investiment ta' 20% return. Għand hemm xi mod ta' kif dawk il-5,000 fuqhom nkunu nistgħu nħallsuhom bil-mod? Ija, hemm skema li inti tħallashom bla interessi, taqsamhom 36 pagament tajjeb, ovvjament ma' bank partikolari, u jinqasmu f-36 payments. X'inti tikkalkula d-differenza bej dak li tħallas lill-bank u bej dak li tifranka, għandek netti xi 39 euros xi ħaġa biss it-toħroġ biex ħarġ, ġifieri 1 euro xi ħaġa kuljum. Tikbidawhom intom? Aħna ngħinuhom mill-laqsa żed naraw il-bejt jekk ovvjament m'għandhom spazju ħanejdulhom se tagħmel inqas, tista' tagħmel sistema pereżempju mingħajr batteries għax mhux għal kulħadd qiegħda l-batteries. Nista' nagħmel iżjed panelli? Minn dil-mudelli. Minn il-model 8, ġifieri li tista' tagħmel iktar pannelli b'tanqas saħħa. Pereżempju tagħmel 10 tanqas saħħa. Okej, nista' nagħmel jekk għandi jiena fejn nagħmel 8 u 8? Jekk għandek 3 face iwa, single face le. 3 face? 3 face tagħmel 3 darbit l-ammont. Single face
8, ma tistax tagħmel iktar. Qed insaqsik dawn id-domandi, dawn huma domandi li nirċievi ta' kuljum x'in joħroġ dan ir-riklam fuq l-istazzjon tagħna. Hawn ħafna min għamel il-waterproofing fuq il-bejt u jgħidlu kif se jingħad non fuq dal-flus kollha biex nagħmel waterproofing ħajjiġu tal hemm se joqgħdu jtaqbuli. Aħna l-policy tagħna li ma ntaqbux il-bejt nużaw il-blokok tal-konkos tajjeb biex ovvjament il-frame jeħel fuqhom. Nerġanajt viti kollet l-estelestir għalli zgur ma jifqax il-konkos by time u ovvjament emmin għandu bej ta' xorok ta' għamil frame tal-ħadit biex inti ma ta' għamilx il-pis fuq s-saf. Ovvjament dawk ikunu costings li kunu ekstra skont il-bejt. Minn dalla monti l kif għattinna. Għal-beneficju ta' telespettaturi, naf li spiegajt fil-dettal kemm il-darba fuq dal-istazzjon il-funzjoni tal-batteries. X'inhu mal-beneficji? Ir-rat ta' kemm id-dawli ħalsek tiegħu hija 10 cents 5 meta inti tibagħtu barra. Tajjeb. Il-gvern ħalsek bit 10 cents 5. Eżatt. Issa, inti jekk tipproduċi 22 unit u jmorru kollha bit 10 cents 5, ħati franka 2 euros 40 cents kuljum. Però ir-rati ta' dawl jibdew minn 10 cents 5, 13, 16, 34, 62, skont kemm teħli. Tajjeb. Mela inti jaqbillek l-enerġija flok tbieħħa għandek l-istorix ta' 7 units. Iżomm għalik. Iżomm għalik flok tixtri bloli. Terġa' tusa minn dak li inti ma użajtx. Bħad inti qisek qed tirreġenera il-konsum tiegħek stess dak li rġenerajt bil-panelli qed tinvestih fik innifsek milli tagħtih il-gvern bit 10 cents 5. Il-betri, kif naf kulħadd, il-betri tistorja l-enerġija. Xogħla dik l-enerġija tistorja biex meta għandek bżonn tuża. Saqsewni wkoll, isma' peress li għandna l-batterija jekk inqata' d-dawl, affarijiet essenzjali jistgħu jinxtalu. Mela, tista' tagħmilha add-on fuq is-sistema biex inti pereżempju titħaddem circuit partikolari. Issa tħaddem pereżempju il-friġġ għalija, pereżempju il-gizer jew għandek xi plakka biex inqata' dawl. Hemm ovvjament huwa limitat. Limitat. Ma tistax tħaddem id-dar kollha tajjeb. Ir-raġuni hija li l-inverter iddiżinjat għal ċertu ammont ta' saħħa x'in kellha tagħmilu ħsara. Dan l-apparat li għandna hawnhekk ikun fuq barra fuq ġewwa? Dak l-apparat tista' tagħmlu ġewwa u barra normalment nagħmluh taħt il-pannelli biex ovvjament jikkulja li lilu nifsu, ikun protett u jikkulja wkoll bl-arja. Inti kontattinna wkoll illi mhux kull panella hija adattata għall-klima Maltija. X'tit tfisser biha di? Id-dokumenti juru ġifieri black on white u aħna nagħtu garanzija minn isib sistema ħera mill-li tnofru li inti jilhom xejn. U d-dokumenti juru black on white li hemm pannelli li ħajservu u hemm pannelli li rridu jinbidlu. Aħna ddeċidejna li nimxu bit-triq li l-pannella titkun għaddit minn ċertu ċertifikati mhux innormali, tista' ssib normali jkunu 3 times as much tested għax jekk aħna ħanamlu 25 sena 30 sena garanzija tajjeb u ħanaffaċċaw in-nies 10 snin 15 sena oħra kemm jista' jkun l-after sales marbut kemm hu tajjeb il-prodott. Aħna kemm kapaċi nagħżlu l-prodott u aħna bħal EMS nagħti garanzija l kulħadd li l-prodott li tnoffru bħalissa aħna mawx prodott li huwa aħjar minnu. Għal ħafna raġunijiet kemm b'saħħitha il-pannella, is-sistema bħala batteries, m'hemmx parameter wieħed u jien nistieden lin nies li jekk isibu xi ħaġa aħjar, lest li nagħmlu diew ma ngħidux biex tgħid ngħidha. Jien ngħidha għax għandi black and white li tnoffru sistema li jixraq lin nies. Għax jekk jixraqilhom li jkollhom prodott li ma jkollhomx inkwiet. Il-bqija dat insiex, dat jagħmluh għam min jinvesti dal-ammont ta' flus biex juħulura huwa tajjeb li jkollhom prodott ta' kwalità. Jiena perswas li jintom illum il-ġurnata għandkom fiduċja Jean-Paul Mikallef li huwa inġinier li huwa l-owner ta' EMS li kemm il-darba jkun mistieden fil-programm tagħna fuq dan l-istazzjon. Huwa persuna intis u għalhekk jien għandi fiduċja assoluta. U bħalma tafu intom it-telespettaturi tagħna, jiena dejjem preżentajt prodotti ta' kwalità daqs li kieku ħa nixtrih jien jew xi membru tal-familja tiegħi. Illum il-familja tiegħi hija estiża ħafna ta' eluf fuq eluf ta' Maltin u Għawċin. Dik il-kredibilità irrid nibqa' nozza u rrid nibqa' nirrispetta. Bħalma intom tgħożżu u tirrispettaw il-kredibilità tiegħi. Għalhekk jekk inti tixtieq li tinvesti f'pannelli solari ta' kwalità, għandek dejjem tħares lejn EMS li jinsabu biss ħall-qormi. Tinsewx bħalissa minn rebate tal-gvern hemm sistemi eċċezzjonali li qegħdin joffru EMS. Għalhekk ħanħeġġek biex iva, jekk għandek f'ħsieb li tagħmel set pannelli tajbin fuq il-bejt tiegħek, imma għandek xi dubju u tikkonfondi xejn.
ċempel IMS jiġu l-esperti l-inġiniera jaraw il-ħtiġijiet u x'għandek bżonn u bqgħu fiċċerti li ħatoħorġu soddisfatti. Jean, thank you. Grazzi lilek. Grazzi ħafna. Ħbieb, għażlu IMS.